Fis-sigħat bikrin tal-ġimgħa filgħodu ġie fi tmiem Kunsill Ewropew straordinarju li fost l-oħrajn qabel biex il-proċedura floti tal-għajnuniet biex jinċentivaw il-qalba ambjentali ikunu aktar effikaċi fosthom bl-inklużjoni ta' krediti ta' taxxa lill-kumpaniji. Għal dan il-Kunsill straordinarju attenda l-Prim Ministru Malti Robert Abela flimkien mal-mexxejja l-oħra tal-Istati tal-Unjoni Ewropea kif ukoll il-President Ukren Volodymyr Zelensky fid-dawl tas-sitwazzjoni globali preżenti. Ftit wara l-intemm dan il-Kunsill, il-Prim Ministru Robert Abela laqa b'sodisfazzjoni l-inklużjoni ta' referenza li saret għan negozji żgħar u medji li kien punt li pajjiżni saħaq fuqu kif jemmen li dawn l-azzjendi huma sħab ewlenin fl-iżvilupp ekonomiku. Naturalment se tkun għajnuna allaċċjata mal-qalba ambjentali, jiġifieri dak l-azzjendi dak l-entitajiet li bil-prodott tagħhom se jkunu qegħdin jgħinu biex issir din il-qalba ambjentali tant importanti. Imbagħad inkunu nistgħu nagħtu għajnuniet skemi li huma tailor-made għal dak il-għan. B'hekk dak maqbul bejn il-mexxejja Ewropej se jkun qiegħed jindirizza sfidi burokratiċi lejn aktar flessibilità sabiex tingħata aktar għajnuna. Dan minkejja li saru wkoll argumenti għal kawtela lejn il-flessibilità minn numru ta' pajjiżi Ewropej minħabba s-sitwazzjoni ekonomika tagħhom. Malta għamlet argument b'saħħtu favur dan it-tibdil kif temmen li dan se jissarraf f'aktar kompetittività fuq livell Ewropew. Il-Prim Ministru nnota wkoll li dan kollu qiegħed isir f'kuntest fejn l-Istati Uniti ħabbret li se tissussidja industriji fuq sma ħodor. Hawnhekk Abela għamel kuntrast mal-qagħda ekonomika b'saħħitha ta' pajjiżna li tagħmilha possibbli sabiex din l-għajnuna tingħata. Il-Kunsill Ewropew iddiskuta wkoll is-sitwazzjoni globali ddominata mill-gwerra fl-Ukrajna li daħlet fl-ewwel sena tagħha. Għaldaqstant, għal dan il-Kunsill Ewropew, il-mexxejja Ewropej kellhom iċ-ċans li jitkellmu mal-President Ukren Volodymyr Zelensky wiċċ in wiċċ. Dwar dan il-Prim Ministru Robert Abela stqar kif minkejja l-limitazzjonijiet li għandu pajjiżna minħabba l-prinċipji tan-non-allinament u n-newtralità, xorta waħda spjegalu l-għajnuna li pajjiżna qiegħed jagħti lill-poplu Ukren. Abela fost l-oħrajn semma l-għajnuna mediċinali u f'servizzi mediċi u kif ukoll lotja ta' numru ta' generators sabiex ikun ġenerat l-elettriku. Mal-President Zelensky aċċennajt fuq punt wieħed li ħassejt illi kelli nqajmu l-importanza li jibqgħu jsiru sforzi biex jekk jista' jkun tiġi ripristinata l-paċi. U dan kien messaġġ li qedtulu darba darbtejn tliet darbiet, nifhem il-limitazzjonijiet u d-diffikultajiet ta' dak il-messaġġ f'dan il-mument issa li dħalna f'sena ta' gwerra, imma dal-messaġġ għamiltu minn qalbi għaliex ukoll kemm nixtieq illi nara li tant imwiet, tant ħajjiet innoċenti ma jibqgħux jintilfu. Tul il-Kunsill Ewropew ġie diskussa wkoll it-tema tal-immigrazzjoni fejn Malta tenniet il-ħtieġa ta' iżjed sforzi kontra traffikar uman. Pajjiżna appella għal iżjed ħidma sfiqa mill-Frontex li kapaċi tnaqqas it-telfien tal-ħajjiet fl-ibħra, it-tluq ta' dgħajjes mixtuta Afrikani u aktar ħidma marbuta mar-repatrijazzjoni ta' immigranti li ma ħaqhomx l-ażil.